Il-kap nazzjonalista Adrian Delija qal li kienu li wassal lil Bernard Grech fejn qiegħed illum. Delija ddikjara dan f'intervista li kellu fuq l-istazzjon F-Living fejn ma naqsux il-botti lejn il-fazzjoni li ma tridux kap u qiegħda wara Bernard Grech. Jiena stess kont persuna li xtaqtu jkun parti mit-tim tagħna, kont kellimtu biex joħroġ għall-elezzjoni tal-MP dak iż-żmien ma xtax, però bqajt nippersisti, inkludejtu f'wieħed mill-14 il-cluster tagħna. Għamiltu kellim tal-Partit Nazzjonalista, stidintu biex jikkontesta l-elezzjoni ġenerali li ġejja u aċċetta, mela il-kwalitajiet ta' Bernard Grech bħala politiku, mhux tal-li naqbel miegħek, jew ma' nies imma għarafthom jien, imbuttajtu l-qudiem jien u wassaltu sa fejn qiegħed illum jien. Fil-programm, partitarji nazzjonalisti ċemplu fil-programm u rew l-adab tagħhom għal mod kif id-deputati nazzjonalisti ta' Busuttil ħadmu kontra Delija. Kif bitabdu fuq Delija, aħna warajk. Għax ma jitkellmux dawk li kienu hemm qabel, dawk id-djun ta' miljuni u ħadd ma jitkellem, u lanqas isemmulek meta kienu jiltaqgħu miegħek fit-triq. L-arroganti. Grazzi bqa' sejjerek għax il-partit għandu bżonnok kemm ilek inti il-partit ħafna ir-ruħ iktar. Jiena ili tesserat minn 1974 u dejjem xejt wara l-kap tal-partit u nħoss li għamlu dawk li għamlu Dr. Delija huwa mutiny bħal meta jagħmlu fuq kapitan ta' vapur. Jiena għalija Dr. Delija li jagħmel huwa dak 3 snin nibqa' nafulu u lilu ħanivvota. Wara dawn it-telefonati, Adrian Delija qal li d-deputati li issa qegħdin wara Bernard Grech ma jridux jisimgħu lit-tesserati. Ma jridx jaħdem ma' min jażlu t-tesserati. Naħseb it-tesserati għandhom jgħidulu, mela inti ma trix tisma'na. Delija qal li l-fazzjoni ta' Simon Busuttil la darba mhux jirrispettaw li tesserati nazzjonalisti ara kemm se jirrispettaw lil poplu. Aħseb wara kemm ħajjirrispettaw l-elettorat. Botta li wara Bernard Grech hemm il-fazzjoni ta' Busuttil bl-esponenti tal-Occupy Justice u l-Aqda Repubblika l-kol warajh, Delija għalhekk dwar l-għażla tal-kap tal-Partit Nazzjonalista. Imma le ma rridx li l-Partit Nazzjonalista jażel il-lider tiegħu wara li tażlu s-soċjetà ċivili.